ġiet iċċelebrata l-għotja ta' liċenzja esklusiva l-kumpanija National Lottery PLC sabiex topera l-Lotterija Nazzjonali ta' Malta li tinkludi l-lob tal-Lottu u tas-Super 5 għal 10 snin li ġejjin. F'diskors waqt iċ-ċelebrazzjoni l-kap eżekuttiv tan National Lottery PLC Johan Xkembri qal li dan l-avveniment kien il-qofol ta' snin ta' ħidma u rringrazzja li dawk kollha li ħadmu għal dan l-an u qal li l-ambizzjoni tal-kumpanija hija li tolli l-livell tal-Lotterija Nazzjonali billi tipprovdi servizz innovattiv, ġust u trasparenti. Johan Xkembri rrimarka li jinsab kburi li National Lottery PLC hija l-ewwel kumpanija Maltija li se tmexxi l-aktar servizz importanti tal-lob f'Malta. Intant il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri sqar li l-kumpanija se żżomm il-lob popolari u maħbub ħaj filwaqt li jiġi provdut b'responsabilità. Il-Ministru ringrazzja lit-taqsima tal-privatizzazzjoni li mexxiet il-proċess kif ukoll l-Awtorità Maltija għall-Lob l-MGA u awgura l-kumpanija għal dawn l-10 snin li ġejjin.